50 laqa tal-istaġun organizzata mill-Malta Racing Club, propju tiġrija l-aktar importanti tal-ġurnata bla dubju ta' xej dija dik li hija l-edizzjoni 2022 tal-tazza tal-President b'għajnuna finanzjarja ta' Equestri Malta. Dik tkun is-seba' tiġrija tal-programm tagħna u sa dan it-tant però għandna programm mżewwa ta' tiġrijiet u l-ewwel waħda hija riservata għal żwiemel tal-klassi Koper fejn hawnhekk għandna propju fuq distanza ta' 2640 metru dawn il-seba' parteċipanti li ser jieħdu sehem f'din il-tiġrija bin-numru 1 Great and Easy CC, 2 Optimus MM bin-numru 3 Like Rolling Stone, 4 Vasterbo Brasilia bin-numru 5 Very Welcome, 6 Sabakan Savage u bin-numru 7 Umbat insibu lil-Mundus LN hawnhekk bidu uffiċjali minn hawn ftit momenti oħra tluq mill-dritt tal-faċċata bħal dejjem f'dawk li huma d-distanza twila ta' 2640 metru hawnhekk għandna il-bidu tajjeb għal dawk li huma hemmhekk Like Rolling Stone li flimkien ma' Rodney Gatt toħroġ fl-ewwel pożizzjoni immedjatament hemmhekk minn dak li huwa Great and Easy CC debba ta' Joseph Cassar biex bekk huma żewġ tidwieb li jinsabu fl-ewwel żewġ pożizzjonijiet imbagħad wara dawn Vasterbo Brasilia wkoll debba oħra f'dina l-tiġrija li tara numru ta' 4 tidwieb jiġru fiha hemmhekk tmur fil-tielet pożizzjoni biex imbagħad f'dina l-okkażjoni qegħdin taraw ukoll żwiemel oħrajn li qegħdin jakkumpanjaw hawnhekk wara dawn ta' quddiem fosthom id-debba l-oħra Very Welcome il bek. Qegħdin naraw dawn l-erba' tidwieb fil-lid ta' din il-tiġrija biex bekk f'din il-fażi tal-tiġrija qegħdin nkomplu naraw hawnhekk il-gwida ta' dak li huwa propju il-leader Rodney Gatt permezz ta' Like Rolling Stone li qatt għandu il-kmand ta' din il-tiġrija hemmhekk flimkien ma' propju Great and Easy CC li segwi f'dik li hija t-tieni pożizzjoni mbagħad Vasterbo Brasilia minn Very Welcome f'dik l-okkażjoni mbagħad qegħdin naraw lil Sabakan Savage iżomm il-ħames pożizzjoni minn Mundus LN illi hija tisegwi hemmhekk quddiem Optimus MM kif dawn iż-żwiem li komplu tilgħin dejjem f'dina l-ordni hawnhekk f'din il-fażi tal-tiġrija għadda l-ewwel 1000 metru, tiġrija pjuttost kajmana, l-art forsi wkoll xi ftit ila wara x-xita li kellna bejn il-bieraħ u dal-għodu għalkemm il-korsa tidher illi rkuprat tajjeb ħafna u tinsab f'kondizzjoni aġevoli għal dawn il-tiġrijiet qegħdin inkomplu naraw dejjem lil-Like Rolling Stone li żomm pass kajman quddiem Great and Easy CC u mbagħad wara dawn dejjem Vasterbo Brasilia Very Welcome Sabakan Savage Mundus LN u propju Optimus MM tiġrija li kif għedna qed iżomm pass kajman dan jawgura għal tmiem l-isbaħ f'din il-tiġrija fejn l-aktar żwiemel li huma sprinters ovvjament ser ikollhom iċ-ċans illi jissieltu għal rebħ ta' din il-tiġrija sissa jidher li dawn iż-żwiemel sejrin għal aħħar 1000 metru minn ħadd wara inqala Optimus MM biex jipprova jibda joqrob ma' dawn ta' quddiem Optimus MM li jista' laħħaq fil-tieni pożizzjoni llum missju għall-ewwel darba hawnhekk minn Jeffrey Side propju dan il-żwiemel Optimus MM li tella man-naħa ta' barra ta' dak li hija Like Rolling Stone li sissa qiegħda tokkupa il-pożizzjoni ta' quddiem hemmhekk Like Rolling Stone minn Optimus MM Great and Easy CC fil-tielet pożizzjoni hemmhekk dejjem wara dar il-leader segwi mbagħad Vasterbo Brasilia minn Mundus LN li issa qed javvanza tajjeb mal-naħa tar-rejl għal dak li huwa propju hemmhekk Jason Zara meta fuq quddiem Like Rolling Stone zidet il-pass ma' dawk li huma l-żwiemel l-oħrajn Optimus MM u Great and Easy CC li nqataw xi ftit għalihom l-attakki però ta' Vasterbo Brasilia u Mundus LN ġejjin saħħithom wara dawn hemmhekk qegħdin jippruvaw joqorbu flimkien ma' Sabakan Savage biex jistieltu għall-inqas għal dawk li huma l-ewwel erba' pożizzjoni ftit ta' diffikultà għal Optimus MM li bekk jabbanduna dik li kienet il-ġlida għal rebħ fuq quddiem Like Rolling Stone qed iddefendi ruha minn Great and Easy CC li ġejja b'saħħitha man-naħa ta' barra tagħha u Joseph Cassar hawnhekk li nexxielu jmur fuq quddiem Great and Easy CC hemmhekk minn Like Rolling Stone Great and Easy CC u Joseph Cassar joħorġu rebbieħ hemmhekk minn Like Rolling Stone Vasterbo Brasilia il-żomm it-tielet pożizzjoni b'Mundus LN jagħlaq fir-raba' post hawnhekk kif stajtu taraw sinjuri tiġrija mill-isbaħ hawnhekk bil-tmiem kif stennejna kemm xejn eċitanti għalkemm il-pass kien wieħed kajman tul il-tiġrija kollha finalment fuq l-splint finali li ġildet kienet missilta fuq din it-tiġrija
kienet propju Great NDCCC li kienet tissegwi dejjem l-Like Rolling Stone li b'sprint finali tagħha, nexra toħroġ minn wara l-leader, marret fuq quddiem f'nofs id-dritt finali u bekk Joseph Kassar jirreġistra wkoll rebħa għalih f'dan il-programm fl-ewwel tiġrija riservata għal swimel tal-Classic Oper. Jider u koll li għana għati il-dana il-tluta t-tini t-ġija f-tini kif għedin għaw. Jider li għemmek il-ġrija koll għatat il-bidu ta' t-ġrija fej. Di bronz għanna bil-numru 1 il-Queenswood, 2 Tyra IH, 3 Pure Eyelid bil-numru 4 Laios Euro, 5 Orodok bil-numru 6 Global Tax Evasion, 7 Budets Lasset, Minja Tech Photo bil-numru 9 Glezias Boshoyev bil-numru 10 Just Be Proud, u 12 Let It Be Me Tuma Wek, din naraw il-bidu uffiċjali ta' din il-tiġrija li nata. Issa fejn kif qegħdin taraw hawnhekk propju għandna il-bidu tajjeb għal dak li huwa hemmhekk Jeffrey Patch permezz ta' Tyra IH li tinsab hemmhekk fuq quddiem ftit ta' diffikultà kellu hemmhekk wieħed mill-parteċipanti dak kien Charles DeGiorgio li permezz ta' Pure Eyelid ra l-diffikultà hemmhekk għal debba tiegħu biex bekk kollu jabbanduna din il-tiġrija fuq quddiem għandna hemmhekk lil Tyra IH segwita minn dik li hija Queenswood u mbagħad komplu f'dik l-ordni hemmhekk żwiemel oħrajn fosthom dak ta' Paul Gallia fejn għandna lil Laios Euro biex imbagħad qegħdin naraw hemmhekk l-avvanz m'għandna ta' barra tal-żwiemel ta' Rodney Gatt hemmhekk propju Iglesias Boshoyev li bekk qed taraw hemmhekk javvanza mal-naħat ta' barra segwit minn Dylan Maldacchino permezz ta' EdTech Photo fuq quddiem. Dejjem Tyra IH hemmhekk minn Iglesias Boshoyev u Queenswood. Mbagħad qegħdin naraw hemmhekk dak li huwa propju EdTech Photo żomm ir-raba' pożizzjoni minn żiemel Laios Euro li jista' m'għandna ħadd barra tiegħu tella dak li huwa Just Be Proud ta' Jezmar Gafa. Dawn iż-żwiemel qegħdin hawnhekk iduru l-ewwel 1200 metru ta' din il-tiġrija. Hemmhekk ftit ta' diffikultà hemmhekk għal żiemel ta' Rodney Gatt li kien għandu kif feċċ fuq quddiem hemmhekk f'din il-fażi tal-tiġrija, però hemmhekk tilef il-pass, reġa' ta' il-kmand lil Tyra IH issa Rodney Gatt għadu nistgħu ngħidu hekk marċiva l-ebda sinjal dwar l-iskwalifika tiegħu, allura għadu qiegħed javvanza tlieta fuq il-naħa ta' barra. Ovvjament dan kixef però lill-EdTech Photo illi issa ħal ir-wol li javvanza u tnejn fuq il-naħa ta' barra hekk fejn fuq quddiem tagħna dak li huwa hemmhekk Jeffrey Patch li issa ser iwassal lil dawn iż-żwiemel għall-aħħar 1000 metru ta' din il-tiġrija fuq quddiem. Jibqa' dejjem dak li huwa hemmhekk id-debba Tyra IH li għad għandha il-kmand minn dak li huwa Tech Photo u mbagħad il-Queenswood dejjem fil-pocket ta' wara l-leader mbagħad tinsibu lil dak li huma hemmhekk żwiemel oħrajn fosthom Just Be Proud li se jinsab pożizzjoni eċċellenti wara dar il-leader segwit naħa tiegħu minn Laios Euro u propju hemmhekk il-naħat wara dak li huwa Orodok segwiti dawn mbagħad Iglesias Boshoyev li se jinsab fl-aħħar post meta na il-bidla fil-leader Tech Photo issa jinsab fil-kmand minn dak li huwa Just Be Proud li s'issa bih Jezmar Gafa qiegħed jakkumpanja mal dak li huwa il-żiemel tal-lead Orodok daħal wara dawn għal Marco De Bono hemmhekk jinsab fit-tielet pożizzjoni qed isegwi Laios Euro li mbagħad qegħdin naraw hemmhekk imur fir-raba' pożizzjoni fuq quddiem però qiegħed jaħrab Tech Photo hawnhekk li issa beda l-isprint finali tiegħu meta wasal fuq 300 metru Dylan Baldacchino hawnhekk jiftaħ vantaġġ
ħaxa madwar erba tulijiet minn Orodok u Just Be Proud kif ukoll Lajos Jurol qegħdin jissiltu għal pożizzjonijiet ta' wara l-leader, però hawnhekk ir-rebħa hija waħda netta u faċli għal dan iż-żiemel qed tekfota li fl-aħħar 1300 metru safa mikxuf, l-aħħar 700 metru mar fuq quddiem biex bekk inexxielu hawnhekk iwassal rebbieħ għal din il-tiġrija bl-isplint finali tiegħu jaraħ jitlaq minn mal-parteċipanti l-oħra u bekk bil-spazju illi fetaħ ukoll inexxielu jagħlaq rebbieħ b'ċertu kumdità hawnhekk għal Dylan Balda kienu rebħa oħra għal ettek foto u nista' ngħidu hekk rebħa li tagħmel doppja dik li kienet ir-rebħa ta' ftit ġimgħat ilu biex bekk għal darba oħra jerġa' joħroġ rebbieħ ettek foto mela minn dak li kien Lajos Juro illi għala fit-tieni pożizzjoni madwar ħames tulijiet wara. Ser tibda wkoll dik li hija t-tielet tiġrija tal-programm, din it-tiġrija riservata għal-żwiemel tal-klassi Silver fejn hawnhekk għandna propju dawn l-14 il-parteċipant bin-numru 1 għandna lil Samson Riz, 2 Mystic Accident, bin-numru 3 Ramon Deckers, 4 Elegant Frost, numru 5 Waikiki Man, 6 Secret Avenue, 7 Irrawaddi, bin-numru 8 9 Point Schoolman. Mbagħad mill dik li hija t-tieni fil-lira ser ikollna hemmhekk id-debutant I Dig Deeper bil-numru 10 mbagħad Force Man, 11 Empty Nozzler, 12 Fo Passiso, 13 Jedor Sugar bin-numru 14 Powerful Teamer hawnhekk bidu uffiċjali ta' din it-tiġrija propju minn issa, distanza dejjem dik ta' 2640 metru, hemmhekk ftit ta' diffikultà għal dak li kien il-żiemel Forceman fuq wara minnha ħadd ta' quddiem huwa Secret Avenue li jieħu il-vantaġġ hawnhekk biex imbagħad qegħdin naraw wara hemmhekk il-bidu tajjeb ta' Elegant Frost għal Paul Gaj li nsab tnejn fuq naħa barra. Film ikxuf Samson Riz bin-numru 1 jinexxielu jieħu l-pożizzjoni ta' wara Secret Avenue immedjatament mill-bidu. Ħareġ tajjeb ukoll Carmelo Farrugia, ġaketta ħamra tiegħu tintaraf hemmhekk, it-tielet pożizzjoni man-naħa tar-rejl permezz tad-debuttant I Dig Deeper, debuttant Norveġiż tiegħu hawnhekk qed iżommu propju mal-naħa tar-rejl ħareġ wara Samson Riz issa jaqla' wkoll man-naħa ta' barra ifittex il-linja illi qiegħda tagħtih hemmhekk il-pożizzjoni ta' wara Elegant Frost kif ukoll Irrawaddi, Irrawaddi ta' Rodney Gatt li issa spiċċa fil-mikxuf meta propju kien Elegant Frost li nar u ħa il-kmand ta' din it-tiġrija propju 700 metru mill-bidu tagħha hekk kif issa Paul Gallia jinsab hemmhekk fuq quddiemu man-naħa tar-rejl permezz ta' dak li huwa il-żimel tiegħu hawnhekk Elegant Frost Irrawaddi segwi tnejn fuq naħa barra fil-mikxuf hekk kif daw żimel jalqu l-ewwel 1000 metru ta' din it-tiġrija Secret Avenue. Iżomm il-pocket ta' wara l-leader mbagħad ID Dig Deeper hemmhekk fir-raba' pożizzjoni minn Samson Riz kompli mbagħad żwiemel oħrajn fosthom qegħdin naraw il-MT Nozzler segwit ma' naħa barra tiegħu hemmhekk minn dak li huwa Mystic Accident ta' Charles Camilleri u aktar il-barra minn daw ukoll 9 points cool man hemmhekk ftit ta' diffikultà għal dak li kien il-żiemel ta' Paul Gallia biex bekk abbanduna il-kmand ta' din il-tiġrija Elegant Frost ftit ta' diffikultà li kellu kif daħal fil-gurva meta ta' ngħidu hekk qiegħed nikkummenta wkoll żwiemel oħrajn biex ħalla lil Secret Avenue għal darba oħra fil-kmand hemmhekk imbagħad għandna lil huwa ID Dig Deeper li kompli isegwi wara dar il-leader bat għandna lil Rodney Gant li permezz ta' Irrawaddi daħal mal-naħa tar-rejl hemmhekk fit-tielet pożizzjoni ma' naħa barra qed javvanzaw dawk li huma Mystic Accident kif ukoll 9 Point Schoolman qed isegwi tajjeb hemmhekk issa wara dar iż-żiemel fil-mikxuf wara ħareġ ukoll MT Nozzler ta' Anton Paċ li jipprepara tajjeb hawnhekk fażi finali ta' din il-tiġrija biex bekk ukoll qegħdin inkomplu
naraw mbagħad żwiemel oħrajn qegħdin jippruvaw javvanzaw mill-naħat tawa hekk kif dawn iż-żwiemel daħlu l-ewwel 1000 metru ta' din it-tiġrija biex hekk fadal is-600 metru proprju ta' din il-distanza hemmhekk fuq quddiem Secret Avenue jidher għadu solidu għalkemm ġejjin ukoll attakki mill-naħat ta' barra tiegħu fejn dejjem qatt għandu lill-Mystic Accident fil-tieni post, però aktar il-barra minn dawn issa hija tilaħħaq proprju wkoll Clive Gerada permezz ta' Foppa Sisu li telab saħħtu hemmhekk mal-naħat ta' barra ta' dawn il-parteċipanti hekk kif Secret Avenue jinsab taħt pressjoni issa minn Foppa Sisu li mar fil-tieni post minn Mystic Accident ID Dig Deeper. Mbagħad għandna wkoll żwiemel oħrajn qegħdin jippruvaw jibdew l-attakki tagħhom fuq quddiem, però Secret Avenue qed jipprova l-isprint finali kif daħal fid-dritta hawnhekk għal Mario Fenek, Mario Fenek taħt pressjoni minn Carmelo Farrugia, ID Dig Deeper veloċi ma' naħa ta' barra tiegħu huwa ID Dig Deeper hawnhekk li mar fuq quddiem, ID Dig Deeper għal Carmelo Farrugia fid-debut tiegħu joħseb bih ID Dig Deeper minn dak li huwa hemmhekk Secret Avenue mbagħad jala fil-tielet pozizjoni ir-raba post aktar xal dak li huwa hemmhekk il-debba Jador Sugar ta' Dennis Cortis li flimkien ma' Waikiki Men avvanzaw b'saħħithom fl-aħħar faża din it-tiġrija wara li kienu lura immens tul it-triq kollha, però finalment ir-rebħa hekk tmur għal ID Dig Deeper illi nistgħu ngħidu hekk tul it-tiġrija kien fir-raba pożizzjoni man-naħa tar-rejl, inċident li mmulaw fil-żwiemel ta' quddiemu ġawuh wara dar il-leader Secret Avenue battak finali sabiħ ta' Carmelo Farrugia waslu hawnhekk biex joħroġ rebbieħ fid-debut tiegħu il-żimel Norveġiż ID Dig Deeper. Carmelo Farrugia mela rebbieħa fil-tielet tiġrija tal-programm għal-żwiemel tal-Klassi Silver. Dik li proprju l-raba tiġrija tal-programm din it-tiġrija riservata għal żwiemel tal-Klassi Gold hawnhekk għandna 10 parteċipanti f'din it-tiġrija b'numru 1 Eurythmic Sisu, 2 Zio Tom Jett, b'numru 3 Armstrong Lewis, 4 Karu, b'numru 5 New Talisman, 6 Gigs Boko, b'numru 7 Liam Lama Tuma, b'numru 8 l-ewwel fil-lira What You Want. Mit-tieni fil-lira żewġ parteċipanti numru 9 Dead Art u 10 Kobi Seleb hawnhekk bidu uffiċjali għal din il-tiġrija kif qegħdin taraw bidu tajjeb hemmhekk ma' naħa ta' quddiem għal dawk li huma l-żwiemel l-aktar mal-naħa tar-rejl fosthom Zio Tom Jett, però aktar il-barra minnhom qegħdin naraw il-bidu tajjeb ukoll ta' What You Want hemmhekk li tidher li ħarġet b'saħħitha hemmhekk għal dak li huwa Rodney Gant, però aktar il-ġewwa minnha huwa Armstrong Lewis qegħdin nexxielu jiddefendi il-rejl ta' din il-tiġrija kif ġeż marga faħriġ tajjeb man-naħa ta' barra ta' dak li huwa Zio Tom Jett li issa jidħol fit-tieni post waraħ What You Want tibqa' tnejn fuq naħa ta' barra fil-mikxuf segwita minn Kobi Seleb u Lama Tuma għalkemm jidher issa li ġeż margafa ta' indikazzjoni li mhux ser jissielet għal dak li huwa l-lidu allura Rodney Gant bagħat id-debba tiegħu What You Want fil-kmant kif issa qegħdin naraw wasalt il-lidja l-aħħar 2000 metru ta' din il-tiġrija, meta nfakrukom li d-distanza ta' dan il-programm hija dejjem ta' 2640 metru apparti dik li ser tkun it-tazza tal-President dik tinġera fuq id-distanza qasira ta' 2140. Ma kif qegħdin taraw hija You Want li żomm il-kmant hawnhekk What You Want minn dak li huwa Armstrong Lewis li qiegħed jiġri t-tieni dera tiegħu ġewwa pajjiżna. Nfakrukom l-ewwel dera tiegħu kienet ukoll sodisfaċenti b'rebħa għalih ġewwa pajjiżna man-naħa ta' barra Kobi Seleb issa qed jgħaddi fil-tieni pożizzjoni hemmhekk għal Ġerrej u sit tiegħu hemmhekk Kevin Azzo. Pardi li bħalissa qegħdin naraw hemmhekk kompli segwi ma' dan in-naħa ta' barra tal-lider waraħ tiela tajjeb kif fedna aktar kmini dak li huwa il-żimel Lama Tuma ta' Jason Vassan Lomba dawn segwiti minn Zio Tom Jett fil-ħames pożizzjoni ma' naħa tar-rejl aktar il-barra minnu Karu ta' Redent Mangro segwu mbagħad f'dika l-ordni hemmhekk hemm żwiemel oħrajn fosthom insibu lil Eurythmic Sisu hemmhekk mal-naħa tar-rejl wara dawn u mbagħad għandna hemmhekk lil Dead Art flimkien ma' Gigs Boko u l-aħħar pożizzjoni għal-żimel hawnhekk New Talisman. Kif qegħdin taraw
għaw fada l-axar 1000 metru għat bjem fuq u djem dejjem Rodniga għat permezz ta' what you want jaddebba what fil-lid sam il-bidu ta' din il-tiġrija fejn kif qegħdin naraw mbagħad insibu hekk nista' ngħidu hekk ma' naħdem barra tagħha film ikxuf dejjem il-kobi seleb minn naħa ta' wara qegħdin jibda l-attakk issa ta' karru hemmhekk qegħdin taraw il-redent magro li tara tlieta fuq il-naħda barra nistgħu ngħidu hekk ħarrax mill-ewwel il-pace ta' din it-tiġrija għal l-aħħar dawra tagħha what you want mhux qiegħda tirrispondi hawnhekk għal dak li huwa l-attakk ta' karru li issa mar faċilment fuq quddiem hawnhekk huwa redent magro li kiseb il-kmand minn Eurythmic Seizure qed isegwi wara hemmhekk f'dik li hija t-tieni pożizzjoni mbagħad l-amatuma jgħaddi hemmhekk f'dak li huwa t-tielet post biex backdown iż-żmien ma jinqataw xi ftit għalihom hawnhekk f'din il-fażi tal-tiġrija huwa karru li kompli hemmhekk fil-kmand tul vantaġġ minn Eurythmic Seizure u l-amatuma kif qed jippruvaw jirrispondu dead sart kif ukoll Armstrong Lewis hawnhekk wara dawn ta' quddiem fuq quddiem hemmhekk għandna l-battalja rebħa għal Eurythmic Seizure li issa mar fuq quddiem kemm insieme ras hemmhekk moħħu naħa ta' barra tiegħu fejn la matuma qed titih l-sfida hawnhekk għar-rebħ ta' din it-tiġrija u la matuma hawnhekk minn Eurythmic Seizure la matuma u Eurythmic Seizure hawnhekk fuq il-ġister flimkien dawn il-żewġ parteċipanti jkun finalment la matuma li jagħmilha biftit hemmhekk għal Jason Vassallo minn Eurythmic Seizure hemmhekk li kollu jikkuntenta bil-tieni pożizzjoni karru fit-tielet post raba' pożizzjoni għal Zio Tom Jett tmiem mill-isbaħ hawnhekk ġewwa il-korsa tagħna f'din ir-raba' tiġrija tal-programm ma wek tiġrija rizervata zume tal-Classic Gold finalment kun Jason Vassallo permezz tal-lama tuma li nexilu jilaħħa fuq il-ġister ma dak li kien il-zimel fil-lid Eurythmic Sisu karru zio Tom Jett jalqu fil-pozizjonijiet ta' wara jom rebħa mill-isbaħ hawnhekk għall-lama tuma li jkompli wkoll forma tajba wara li kien għalaq ukoll brebħa f'waħda mit-tixrijiet f'Lulju li għadda qabel il-waqfa tas-sajf hawnhekk sprint final jaraħ joħroġ rebbieħ għal darb'oħra. Sirtit la' u koll dik li hija il-ħames tiġrija tal-programm, kif qegħdin taraw hawnhekk iż-żwiemel huma dawk tal-klassi premier fejn għandna hawnhekk din il-tiġrija fejn nsibu 15 il-parteċipant. Bin-numru wieħed Aros Line, 2 Charming Soldier, 3 Catherine's Chevy, bin-numru 4 Triumph Firm, 5 Vikings Top Line, 6 Livy Majesty, bin-numru 7 għandna l-Club Nordeasy, bin-numru 8 Global Wise Guy. Mittini fil-lira mbagħad għandna il-numru 9 ta' Pablo Andover, 11 Melby Drake fil-debut tiegħu ġewwa pajjiżna, mbagħad min-numru 12 Romanesk, 13 Brangi Hindo, 14 Juvels Boy, 15 Joe Huli u 16 Surf and Turf hawnhekk bidu uffiċjali għal din il-tiġrija propju min issa bidu tajjeb hemmhekk fil-pożizzjonijiet ta' quddiem għal dak li huwa Charming Soldier li joħroġ tajjeb hemmhekk għal Paul Galia jnexxielu wkoll jieħu l-kmand ta' din il-tiġrija ma' naħa ta' barra tiegħu hemmhekk mill-ewwel qegħdin naraw il-bidu tajjeb għal Livy Majesty huwa infatti Rodniga li nexxielu jmur jieħu l-lead mingħand Charming Soldier ta' Paul Galia mbagħad isegwi hemmhekk mal naħta barra Aros Line, Marvik Buġeja poġġi zimel tiegħu tnejn fuq naħta barra film ikxuf hemmhekk ma' dawn ta' quddiem kif ma' naħta barra tiegħu qiegħed javvanza wkoll parteċipant ieħor qegħdin naraw hemmhekk lil dak li huwa il-żimel Club Nordeasy li mar hemmhekk fil-ħames pożizzjoni kif fuq quddiem Livy Majesty ikompli hemmhekk fil-kmand Livy Majesty minn dak li huwa Charming Soldier u mbagħad Aros Line mal naħta barra ta' dawn qiegħed javvanza hemmhekk dak li huwa Global Wise Guy li issa tila tajjeb hemmhekk mal-naħa ta' barra tal-qatta hemmhekk biex ilaħħaq mal-żwiemel li jinsabu fuq quddiem fejn il-Livy Majesty issa jara il-żimel fuq il-naħa ta' barra tiegħu jinbidel hawnhekk biex bekk imur mal-naħa ta' barra ta' dak li huwa Charming Soldier il-żimel propju hemmhekk billi huwa propju Global Wise Guy. Wara dan imbagħad ikomplu tilgħin żwiemel oħrajn għalkemm issa fuq il-naħa ta' barra qegħdin taraw l-avvanz ta' dak li huwa
il-zimel Braghe Hindo, u Braghe Hindo emmek, il-skużawni, dak huwa infatti Joe Hulli, il-ġaketta ħamra, hija ta' Matthew Sammut, infatti, li qed imur tnejn fuq il-naħa ta' barra mal-leaders, issa però huwa Triumph Firm li tilab saħtu wkoll mal-naħa ta' barra tiegħu biex bekk ikun u li jmur tnejn fuq il-naħa ta' barra ma' dawn ta' quddiem Living Majesty emmek minn dak li huwa mela Triumph Firm f'din l-okkażjoni misjuq minn Jean-Claude Patch, Charming Soldier iżhom dejjem il-pocket ta' wara l-leader minn dak li huwa Joe Hulli li jista' jidħol f'ftit ta' diffikultà hemmhekk ikollu jabbanduna din it-tiġrija Joe Hulli bir-raba' pożizzjoni tibqa' għand dak li huwa Pablo Andovel man-naħa ta' barra tiegħu jara lil Serf Enter faraw dan iż-żiemel illi ma telaq xejn mal-karozza kien kważi 50 metru lura mill-kumplament tal-qatta jinsab bħalissa fir-raba' pożizzjoni dak li jagħmel tul il-tiġrija kollha fejn kif qegħdin naraw dawn iż-żiemel issa daħlu għall-aħħar 700 metru tal-tiġrija wara dak li huwa Serf Enter qegħdin taraw lill-Romanesk illum flimkien ma' Dylan Gatt u man-naħa ta' ġewwa tiegħu għandu lill-Catherine Chevy ta' Jazz Margafat li ta' fuq il-naħa ta' barra qed jattakkaw hekk Braghe Hindo huwa Julian Farrugia permezz ta' dan iż-żiemel li qed ilaħħaq fit-tielet pożizzjoni Julian Farrugia li qed isuq nistgħu ngħidu hekk sentejn u xahar mill-aħħar dela tiegħu ġewwa l-Korsatana fejn kien ħareġ rebbieħ ukoll b'dam u xeri imur fit-tieni pożizzjoni wara Triumph Firm minn Braghe Hindo mbagħad għandna lil Charming Soldier qed jattakka tajjeb fit-tielet pożizzjoni minn dak li huwa il-żiemel Pablo Andovera kif di tiġrija dieħla fil-qofol tagħha u hekk id-dritta finali huwa Triumph Firm taħt l-attakk ta' Braghe Hindo li issa qed jinexxielu imur fuq quddiem Braghe Hindo minn Charming Soldier hawnhekk fil-dritta finali Charming Soldier qed jibda l-attakk fuq Braghe Hindo hawnhekk ta' Julian Farrugia minn Charming Soldier ta' Bulgarja ritorn feliċi hawnhekk insellmu lil Julian Farrugia l din ir-rebħa permezz ta' Braghe Hindo hawnhekk u Julian Farrugia rebbieħa minn Charming Soldier u dak li huwa Pablo Andover li jalaq fil-raba' pożizzjoni mis-silta kienet ukoll ir-raba' pożizzjoni naraw ir-riżultat finali aktar tard mill-naħa tal-ġurija u hekk kif qegħdin taraw sinjuri tiġrija mill-isbaħ f'din il-tiġrija tal-klassi Premier fejn ikun rebbieħ il-numru 13 Braghe Hindo fit-tieni dela tiegħu ġewwa pajjiżna misjuq minn Julian Farrugia Charming Soldier jalaq fit-tieni post tal-Polgalja tielet pożizzjoni għal Pablo Andover, sinjuri tiġrija mill-isbaħ, bit-tmiem sabiħ ukoll 800 metru ta' veloċità għal dan iż-żiemel Braghe Hindo li telha man-naħa ta' barra tal-leaders u baqa' nistgħu ngħidu hekk b'saħħtu sal-aħħar metri ħareġ rebbieħ hawnhekk fit-tiġrija tal-klassi Premier. Dik li hija propju il-tiġrija tal-programm, tiġrija riservata għal żwiemel tal-klassi bronz, id-distanza dejjem dik ta' 2640 metru, kif qegħdin taraw hawnhekk bin-numru wieħed għandna lil Coutinho, tnejn Céline Dalvio li hija wkoll debuttanta Taljana, bin-numru 3 Kali Magdalon, 4 Sitka Rod, bil-numru 5 mbagħad għandna lil Heartbroken M bin-numru 6. Midnight Passion, 7 Agajev Danerol, bin-numru 8 Ona Smaj, bin-numru 10 Joyous, 10 Boko Won, 11 Digital Life, bidu uffiċjali propju minissa għal din il-tiġrija qegħdin taraw bidu tajjeb hemmhekk man-naħa ta' quddiem għal dawk li huma Sitka Rod, aktar il-barra minnha wkoll Agajev Danerol li tiela tnejn fuq il-naħa ta' barra ma' dik li huwa hemmhekk Heartbroken Am ta' Mario Fenek illi bħalissa jinsab jiġri mal-naħa tar-rejl, però kif qegħdin taraw qiegħed jinqabes hemmhekk minn Agajef Danerol li bekk ikunu illi imur fil-pożizzjonijiet ta' quddiem kif dawn iż-żwiemel qegħdin isibu il-pożizzjonijiet tagħhom il-grupp ta' parteċipanti li huwa xi ftit miftuħ f'din il-fażi bikrija tal-tiġrija fejn kif qegħdin taraw dejjem għandna lil dawn il-parteċipanti li tilgħin f'din l-ordni Agajef Danerol fuq quddiem minn Heartbroken Am hemmhekk li jinsab f'dik li hija t-tieni pożizzjoni mbagħad man-naħa ta' barra ta' dan Midnight Passion li tiela bħalissa jiġri fil-mixxu flimkien mas-solitu Erik Bezzina. Mbagħad dawn il-żwiemel minnaħa tagħhom hemmhekk huma segwiti u akkumpanjati minn parteċipanti oħrajn li tilgħin hemmhekk fosthom Sitka Rod u dak li huwa Coutinho
F'dik għall-ordni mbagħad Rodney Gatt permezz ta' Digital Life insab bħalissa madwar is-seba' pożizzjoni aktar il-barra minnu Boko One u wara dawn mbagħad għandna lil Joyous u dak li huwa hemmhekk Kali Magdalon li jalqu il-grupp ta' tmien parteċipanti li qegħdin jiġru fil-lead ta' din il-tiġrija kif qegħdin taraw. Fuq quddiem dejjem Agajev dan ir-rol mingħajr ebda nistgħu ngħidu hekk diffikultà dan iż-żiemel qiegħed fil-lead ta' din it-tiġrija ilu madwar 1000 metru jokkupa din il-pożizzjoni hekk kif jinsab nistgħu ngħidu hekk tul vantaġġ tiegħu minn dak li huwa Joyous li qiegħed isegwi wkoll f'dik l-ordni hemmhekk madwar il-tieni pożizzjoni bħalissa għal Paul Gallia meta qed naraw. Infatti, jakkumpanja lill-AGF Danerol fil-pożizzjonijiet ta' qudiem, AGF Danerol mela dejjem minn Joyous mbagħad għandna lil dak li huwa l-żiemel hemmhekk fil-tielet pożizzjoni Midnight Passion segwit minn Heartbroken Am li dejjem hemmhekk qed iżomm ir-raba' pożizzjoni mal-naħa tar-rej l-żiemel ta' Mario Fenech propju hawnhekk infatti debba ta' Mario Fenech dawn segwiti dejjem minn Sitka Rod u dak li huwa hemmhekk il-żiemel mal naħa ta' Baratija u Kutinjo, kif sawtila u kol Boko One minn dak li huma Kali Magdalon u Digital Life li qed inqala issa propju mill-aħħar pożizzjoni jekk fuq quddiem. Ħraxet xi ftit hemmhekk il-battalja għall-lid fejn AGF Danerol jara lil Joyous jitla ras imbras miegħu anke joħodlu l-kmand din il-fażi tal-tiġrija Kutinjo ikompli bi pressjoni mal-naħa ta' barra qegħdin taraw hemmhekk propju lil dan iż-żiemel li mur ukoll fit-tieni pożizzjoni Midnight Passion. Qed jipprova jegħleb hemmhekk għat-tielet post lil dak li huwa AGF Danerol jekk jifinexxielu jgħaddi wkoll fil-tielet pożizzjoni hemmhekk veloċità Digital Life ta' Rodney Gatt li issa jmur wara dar Joyous fl-aħħar 200 metru ta' din il-tiġrija fuq quddiem. Dejjem Joyous hemmhekk minn dak li huwa Digital Life li issa jibda l-attakk finali hawnhekk għall-leader ta' din it-tiġrija Kutinjo Midnight Passion u Kali Magdalon wara dawn, però Joyous għandu marġni net hawnhekk għal Paul Gallia. Joyous u Paul Gallia joħorġu rebbieħa f'din il-sit-tiġrija tal-programm riservata għal żwiemel tal-klassi bronz huwa hawnhekk Joyous li finalment joħroġ rebbieħ minn Digital Life u mbagħad kellna lil Kutinjo u Kali Magdalon jissieltu għat-tielet u raba' pożizzjoni bejniethom il-ġurija tina ir-riżultat finali ta' minn daħal fit-tielet u raba' post. Rebħa però tmur għal dak li huwa Joyous li jirritorna rebħ ukoll issa li jirritorna hawnhekk għall-gwida ta' Paul Gallia rebħa għalih hawnhekk mela fis-sit-tiġrija tal-programm. Thank you.
taraw miġburin wara l-karozza ta' tlu il-żwiem il-parteċipanti tal-edizzjoni 2022 ta' tazza tal-President bl-għajnuna finanzjarja ta' Equestri Malta hekk tiġrija mill-aktar mistennija bla dubju ta' xejn. Kif inhi magħrufa wkoll ir-risposta għat-tazza l-kbira, tazza l-kbira li tinġera fuq id-distanza ta' 2640 metru, it-tazza tal-President fuq id-distanza qasira ta' 2140 metru, 12 il-parteċipant, 12 il-żiemel ġerrej u proprjetarju llum jistgħu inaqsu ix inaqxu isimhom fuq din it-tazza tant prestiġjuża bin-numru wieħed hawnhekk għandna l-Ġembe Dupont. 2 Icho Joslan, 3 Ellington Dream, 4 Sir QC, 5 Jefferson.com, 6 Caprice de Cos, bil-numru 7 Capta, 8 Kumba Cookie, 9 Mittini Filira, Denis de Godrell, 10 Antoine Dubourg, 11 Tuono Lunare, bil-numru 12 Aster de Cayon, bidu uffiċjali, propju minissal din id-edizzjoni tal-tazza tal-President, ed intaraw bidu tajjeb hemmhekk għal Jefferson.com, joħroġu fuq quddiem hemmhekk minn dak li huwa Sir QC, segwi man-naħa tar-rejl Ġembe Dupont hemmhekk fil-tielet pożizzjoni għala issa hemmhekk u jiddefendi il-pożizzjoni ta' wara dar il-leader infatti Jefferson.com imur fuq quddiem hemmhekk għal Ludovic Gigo minn Jazz Margafa permezz tal-Ġembe. Sir QC jidħol fit-tielet pożizzjoni hemmhekk warajhom permezz tal-ġerej tiegħu Paul Gallia. Icho Joslan jiġi kmieni hawnhekk jaffronta għal-lid hawnhekk il-żiemel Jefferson.com. Ludovic Gigo diġà ra lil Rodney Gatt jaffiċina hemmhekk mal-naħa ta' barra tiegħu jidher li qegħdin hemmhekk naraw minn minnhom ser jażel li jmur fuq quddiem. Ludovic Gigo mhuwiex qiegħed joffri reżistenza f'din il-faża tiġrija għalkemm il-gurva hija favurih biex b'hekk huwa Icho Joslan. Icho Joslan Rodney Gatt fil-kmand ta' din it-tiġrija bħalma għamlu ħafna mit-tiġrijiet preċedenti għal din jinsabu fil-kmand hemmhekk minn Jefferson.com Ġembe Dupont mbagħad qed joqrob mal-naħa ta' barra dak li huwa il-żiemel Caprice de Costa ta' Clint Vassallo. Sir QC jżomm iħossu fil-ħames pożizzjoni man-naħa tar-rejl għad javvanzaw wara dawn u mbagħad Ellington Dream wieħed ukoll mill-favoriti ta' din it-tiġrija żiemel ieħor illi nistgħu ngħidu hekk bħal ma għamel Icho Joslan rebaħ il-ħit u s-semifinali ta' din it-tiġrija u hekk qegħdin taraw il-veloċità hija waħda tajba hekk fuq din id-distanza 2140 metru fejn fadlin nissa l-aħħar 900 metru huwa Icho Joslan dejjem fuq quddiem minn dak li huwa hemmhekk il-żiemel Jefferson.com Caprice de Cos mbagħad isegwi mal-naħa ta' wara hemmhekk Ellington Dream li sejjem insab bħalissa fil-ħames pożizzjoni minn Sir QC u Antoine Dubourg li jinsab eżattament wara dawn mizmigin ma' dawk li huma kapta kif ukoll Denis de Godrell fuq quddiem Icho Joslan hawnhekk l-aħħar 600 metru Rodney Gatt jħossib l-avvanzi hemmhekk minn ta' warax fejn għandu l-Ellington Dream li ġej veloċi mal-naħa ta' barra Jefferson.com għandu l-ftuħ kollu għallu Ludovic Gigo biex issa jagħmel il-mossa tiegħu. Però Icho Joslan qed jinnexxielu jkabbar il-vantaġġ hawnhekk u ma' żewġ tulijiet u nofs sinjuri. Rodney Gatt niżdel saqaħ fuq il-gas nistgħu ngħidu hekk qed jipprova jieħu l-vantaġġ assoluti li jista' minn din it-tiġrija biex ovvjament fid-dritta finali jkun jista' jiddefendih. Icho Joslan qed idur għal dritta finali b'żewġ tulijiet u nofs minn Ellington Dream li qed jipprova jagħmel il-massimu tiegħu. Ġembe Dupont ġejb saħtu maraħ hemmhekk Antoine Burg li stess, però Icho Joslan hawnhekk l-aħħar 100 metru għalih biex jiddefend il-vantaġġ tiegħu. Rodney Gatt hawnhekk u minn Icho Joslan minn Ġembe Dupont mandaħ ta' ġewwa, Ġembe Dupont saħtu mezz, però forsi jkun finalment Icho Joslan li żamm il-vantaġġ il-foto finish se jiddeċiedi rebeħ ta' din it-tiġrija, però fl-opinjoni tiegħi huwa Rodney Gatt li jerġa' l darb'oħra iniżżel ismu fuq din it-tazza permezz ta' Icho Joslan. Ġembe Dupont għal-ftit, fl-aħħar ftit metri nistgħu ngħidu hekk il-attakk finali tiegħu mal-naħa tar-rejl raħ joqrob lejn il-leader, però finalment ikun forsi Rodney Gatt li jnaqqax ismu għar-raba darba infila u l-ħames darba fl-istorja fuq it-tazza tal-President hawnhekk permezz tar-rebħa ta' Icho Joslan, Icho Joslan u Rodney Gatt minn dak li huwa Ġembe Dupont ta' Jazz Margafa. Ellington Dream għalaq fit-tielet pożizzjoni u r-raba post missiret bej Sir QC u Denis de Godrell hawnhekk tiġrija mill-isbaħ laħqet l-aspettativi kollha tagħha rebħa għal Icho Joslan hawnhekk ir-raba rebħa tiegħu infila ġewwa pajjiżna u Rodney Gatt ir-raba rebħa infila ta' dan it-trofew. Thank you.
Sinjuri għawek għedin taraw u koll il-bidu ta' diklija il-tmin tiġrija tal-program, tiġrija rezervata għal-zwimel tal-klassi Silver għawek bin-numru 1 għanna l-debutant Bailiff bin-numru 2 Boom Boom Becker 3 Mind Your Face bin-numru 4 Edson Boko 5 Newman Pellini bin-numru 6 Vuitton Ferm 8 Halas Juzex u bin-numru 9 l-ewel fil-lira Gunny Boy bin-numru 10 Stars Fighter 11 Hit the Bar 12 Mona Sister 13 What About You Zazz 14 Close to Heaven bidu uffiċjali għal din it-tiġrija tiġrija fuq id-distanza 2640 metru hawnhekk bidu tajjeb mal-naħat ta' qudiem mal-żwiemel li kienu nista' ngħidu hekk qed jibdew bin-numru 5, 6 u anke 7 hekk fuq qudiem qegħdin naraw, però finalment in-numru 4 Edson Boko li nexxielu joħroġ tajjeb aktar veloċi wkoll Mind Your Face, in-numru 3 ta' Darren Galia li sa ngħidu hekk ukoll wara li ta' ċans lil Edson Boko jalaq fuq qudiem jattakka mill-ewwel biex imuru u jieħu il-lead ta' din il-tiġrija, però ma naħa tabara tiegħu ovvjament ma jdumx ma jasal Newman Pellini li kif għedna bin-numru 5 kellu bidu pożittiv immens għal din il-tiġrija mbagħad segwi dan minn Boom Boom Becker, Vuitton Ferm issa maqbud erba' fuq il-naħa tabara f'din il-fażi għadu ma sabx pożizzjoni tajba għalih hawnhekk f'din il-fażi bikrija tat-tiġrija. Biex hekk kif qegħdin taraw fuq qudiem finalment ikun in-numru 5 Newman Pellini li jnexxielu jieħu il-kmand misjuq minn Charles Magro hemmhekk segwit minn Mind Your Face u Edison Boko dawn min-naħa tagħhom jaraw wara jhom hemmhekk lil Bailey fir-raba' mal-naħa tar-rejl f'din il-fażi tal-tiġrija segwit mill-naħa tiegħu minn dak li huwa iż-żimel Stars Fighter. Ma naħa ta' barra filmik xuf Boom Boom Becker George Muscat hawnhekk qiegħed javvanza hemmhekk ftit li hija madwar il-sitt pożizzjoni segwit mill-naħa tiegħu hemmhekk minn dak li huwa il-żimel propju Gunny Boy mal-naħa tar-rejl u mbagħad aktar oħrajn qegħdin naraw hemmhekk mal-naħa ta' wara Boom Boom Becker Charles Camilleri huwa il-parteċipant li qiegħed tila wara iż-żimel fil-mixxum permezz ta' Hit the Bar u mbagħad għandna lil Close to Heaven segwit mill-naħa tiegħu minn dak li huma What About You Zazz u l-aħħar pożizzjonijiet ta' dawk li huma hawnhekk il-żwiemel bħalmuwa ħalas Judex se kif dawn iż-żwiemel iduru għal darb'oħra fi dritt ta' qudiemna 1200 metru għat-tmiem fuq qudiem dejjem Newman Pellini minn dak li huwa Mind Your Face jibda attakk mal-naħa ta' barra hekk ta' Gunny Boy li issa joqrob mal-leaders tal-tiġrija Darren Galia jinqala minn man-naħa tar-rejl biex ma jibqax wara dar il-leader b'hekk Mind Your Face issa jitla' tnejn fuq naħa ta' barra fil-mikxuf wara ħitella lil Gunny Boy naqqas xi ftit Boom Boom Becker biex pożizzjoni tiegħu ħada wkoll Vuitton Ferm f'din il-fażi tal-tiġrija iż-żwiemel li qegħdin javvanzaw mill-naħat ta' barra kif ikomplu tilajn issa f'din l-ordni dawn il-parteċipanti affrontaw il-dritt tal-faċċata fuq qudiem Newman Pellini wa Newman Pellini hemmhekk segwit mal-naħat ta' barra tiegħu dejjem minn l-avvanza dak li huwa Mind Your Face u mbagħad mal-naħat tar-rejl Edison Boko li issa ġi wara dan il-leader hawnhekk f'din il-fażi tal-tiġrija Gunny Boy qed jipprova jagħmel pressjoni għal darb'oħra tlieta fuq il-naħat ta' barra dan iż-żwiemel ta' Julien Farrugia li issa qed jipprova javvanza hemmhekk fil-dritt tal-faċċata Hit the Bar qed jagħmel l-istess hemmhekk għal dak li huwa Charles Camilleri kif ukoll żwiemel oħrajn li qegħdin jitilgħu 4 u 5 fuq il-naħa ta' barra hemmhekk f'din il-fażi tal-tiġrija fosthom ukoll Mona Sister ta' Cliferty Calleja kif dawn iż-żwiemel qed iduru għal dritta finali fuq qudiem dejjem għad hemm Newman Pellini li issa fetaħ beraħ il-naħa tar-rejl fejn hemm dak li huwa Bailiff ma aktar barra minnu huwa Edison Boko li qed jissiela tar-rebħa miegħu Edison Boko hawnhekk Newman Pellini Newman Pellini u Edison Boko jkun Edison Boko jnexxielu jmur fuq qudiem Jess Margafa hawnhekk u Edison Boko jnexxielhom joħorġu rebbieħa f'din il-tiġrija ħalla kollox għal aħħar hawnhekk Jess Margafa biż-żimel tiegħu Edison Boko fl-aħħar 50 metru wkoll taħid nuċċalijiet bi żgur jagħmel ċert il-żimel tiegħu jagħti l-isforza ħari li ħafna drabi waslu sat-tieni pożizzjoni illum jinkuruna staġun sabiħ ieħor Edison Boko b'din ir-rebħa hawnhekk għal Jess Margafa Edison Boko qudiem Newman Pellini u mbagħad rajna hemmhekk jispiċċaw b'saħħithom lil dak li kien Stars Fighter u Hit the Bar illi ser jikkontendu il-pjazzament fit-tielet pożizzjoni rebħa hawnhekk però għal Edison Boko u Jess Margafa f'din it-tmien tiġrija tal-klassi Silver.
navviċinaw ukoll dik li hija l-aħħar tiġrija tal-programm tagħna llum, l-aħħar tiġrija riservata għal żwiemel tal-klassi Gold fejn hawnhekk qegħdin naraw jippreparaw ruħhom għal din il-tiġrija il-numru wieħed ta' Enge Lincoln 2. Għandna lill-Eagle Bibucher bil-numru 3 mbagħad insibu lill-Debba Baramin 4 Zeni Cup bil-numru 5 Casper Trot il-numru 6. Hawnhekk ukoll għandna debuttant Akela Play min-numru 7 Once for All Face 8 Exceed GT bil-numru 9 mbagħad French Laundry u l-aħħar partecipant il-numru 10 ta' Liam Dama. Hawnhekk qegħdin naraw illi dawn iż-żwiemel jinsabu wara il-karozza tatluq bidu uffiċjali propju jasal minn is-sawek qegħdin naraw l-bidu tajjeb għall-parteċipanti kollha fejn fost l-aktar veloċi fuq quddiem qegħdin naraw hemmhekk il-bidu illi kellu tajjeb hemmhekk in-numru 3 proprju Debba Baramin aktar il-barra minna però veloċi immens fil-ewwel fażi tal-tiġrija Akela Play li flimkien ma' Clint Vassallo qed jieħu l-kmanta din it-tiġrija għalkemm issa tasal l-isfida hawnhekk kmieni minn dak li huwa Liam Dana illi flimkien ma' Paul Galli qed jipprova joqrob lej il-lead ta' din il-tiġrija fl-ewwel battuti tagħha kif qegħdin narawhom il-dawn iż-żwiemel jitlu issa fid-dritta ta' quddiemna fuq quddiem iżhom postu hemmhekk fil-kmant Clint Vassallo permezz ta' Akela Play, Akela Play li finalment ra il-Paul Gallia jiddeżisti hemmhekk milli kompli bl-attakk fuq il-lead hemmhekk però issa jasal veloċi immens dak li huwa Once for All Face għal darb'oħra Clint Vassallo jagħmilha ċara illi importanti għalih li jżomm il-lead ta' din it-tiġrija u għalhekk joffri mill-ewwel reżistenza għall-attakk ta' Once for All Face li mill-ewwel jieqaf milli ikompli b'veloċità javvanza man-naħa ta' barra tal-leader. Ovvjament din bekk naraw li l-Akela Play għal darb'oħra taħt ukoll pressjoni minn parteċipant ġdid din id-darba joqrob hemmhekk mal-naħa ta' barra Exceed GT li issa hija tkun uli qed jakkumpanja lil dan iż-żiemel diġà kellu nistgħu ngħidu hekk 3 challenges għall-lead fl-ewwel 1000 metru ta' din il-tiġrija il-żiemel hemmhekk li jinsab fil-kmand biex bekk f'dina il-fażi jidher ukoll li għandna xi ftit aktar kalma hawnhekk mill-kompetituri l-oħra fejn issa qegħdin isegu nistgħu ngħidu hekk ir-ritmu impost minn dak li huwa Akela Play ta' Clint Vassallo dejjem man-naħa tar-rejl nista' ngħidu hekk segwit minn Baramin aktar il-barra minnhom dawn qed jaraw l-Exceed GT li s'issa għadu jiġri tnejn fuq naħa barra fil-mikxuf u mbagħad hemmhekk qegħdin taraw il-ftit ta' diffikultà li kellu Once for All Face jinqala minn man-naħa tar-rejl Enge Lincoln biex flimkien ma' Ivan Bilokka hawnhekk imur f'pożizzjoni aħjar minn li kien hemmhekk mit-tielet man-naħa tar-rejl. Issa tella mal dak li huwa wara dar il-żiemel fil-mikxuf kif dawn iż-żiemel ikomplu jaffrontaw għal darb'oħra il-gurva tan-naħa tal-lemin tagħna wara Enge Lincoln qegħdin inkomplu naraw li Liam Dama illi kien wieħed miż-żwiemel illi fil-bidu ta' attakk fil-mikxuf lil leader Akela Play kif dawn iż-żwiemel issa orbu għall-aħħar 600 metru ta' din il-tiġrija fuq quddiem dejjem Akela Play taħt l-attakk għal darb'oħra hawnhekk minn żwiemel oħrajn issa fosthom qegħdin taraw mal-naħa ta' barra tiegħu lil Liam Dana illi flimkien ma' Paul Galia telab saħtu hemmhekk jaffronta il-tieni pożizzjoni żwiemel ta' warajhom qegħdin jippruvaw iżommu il-pass ma' dawn ta' quddiem xi ftit diffiċli għalihom f'din il-fażi tat-tiġrija biex bekk Akela Play u Liam Dana hawnhekk inqataw madwar 3 żewġ tulijiet mill-kompetizzjoni tagħhom. Eagle Bibucher però qed jinexxielu inaqqas dan id-distakk kif daħlu fid-dritta finali huwa Akela Play hawnhekk li għandu l-kmand issa ikabbar il-vantaġġ fuq Liam Dana. Akela Play sprint sabiħ fl-aħħar metri ta' din it-tiġrija ikun Clint Vassallo hawnhekk li joħroġ rebbieħ. Clint Vassallo li ddomina mill-bidu sal-aħħar din it-tiġrija permezz ta' Akela Play, Akela Play minn Liam Dana Baramin u raba pożizzjoni forsi hemmhekk għal dak li hija Zeni Cup li tagħlaq hemmhekk mal-naħa ta' barra fir-raba post biex bekk kif sajtu taraw sinjuri hawnhekk rebħa sabiħa pjuttost dominanti hawnhekk minn Dana Akela Play li finalment joħroġ rebbieħ fl-aħħar tiġrija tal-programm ta' nallum propju fid-debut tiegħu hawnhekk fil-klassi gol taħt il-gwida ta' Clint Vassallo. Hello.